It-tfittxijiet tat-tifla Pollakka ta' 13-il sena li ħadha l-baħar fiċ-Ċirkewwa issoktaw mill-art, bl-ajru u mill-baħar bil-lanċa tal-Forzi Armati ta' Malta u d-dingi tal-Protezzjoni Ċivili. TVM News, resident fl-Inħawi, iddeskriva l-baħar ta' tnejn filgħaxija bħala tal-biża'. Fiċ-Ċirkewwa preżenza wkoll uffiċjali tal-Pulizija u ta' tobba tal-emerġenza. Kull sekonda li tgħaddi hi prezzjuża. Il-każ żviluppa proprju hawnhekk f'wieħed mill-mollijiet li hawn faċċata fir-ramla taċ-Ċirkewwa, preżenza kostanti min-naħa tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili li wkoll kienu assistiti mill-Forzi Armati ta' Malta li assistew f'din l-operazzjoni konġunta b'helikopter u anke bil-lanċa tagħhom sa tard bil-lejl l-operazzjonijiet flimkien mill-Forzi Armati ta' Malta u anke mill-Protezzjoni Ċivili ssoktaw kmieni filgħodu. Fuq il-post, il-Protezzjoni Ċivili stabbilit il-fatti aħjar dwar x'ġara wara li bil-permess tal-Pulizija ittieħdet stqarrija ta' ħu it-tifla li tkaxkret il-baħar. It-tifel ċaħat li l-kol kienu fuq il-blatt jew qrib iż-żejjed tal-kosta. Min-naħa l-oħra l-verżjoni tal-fatti tiegħu kienet illi hu missieru anki oħtu kienu hawnhekk fejn din il-barrikata fit-triq tista' tgħid mbagħad ġiet dik li sejjaħ l-ikbar mewġa li qatra f'ħajtu. Il-verżjoni tat-tifel ġiet ikkomunikata lill-Media mill-Chief Assistance and Rescue Officer tal-Protezzjoni Ċivili Mark Zammit għal ħabta tal-11 ta' dalgħodu. Ġifieri dawn kienu fir-rampa, fin-naħa ta' fuq tar-rampa bdew jaraw il-mewġ, ħin minnhom qalu ġiet mewġa li qatt f'ħajtu mara daqsa di, kien sithom it-tlieta li huma il-missieru t-tifel resqu lejn il-ħajt, però t-tifla baqgħet tinżel mar-rampa pruvaw jilħquha però mbagħad kien ħajkun perikoluż għalihom. Baqgħet tinżel fir-rampa u sabet għaddiet minn bejn il-blokok tal-konkos u finalment spiċċat fil-baħar. Għal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar wasal żvilupp ieħor. Membri tal-Protezzjoni Ċivili lemħu bid-drones ġakketta roża tila u nieżla mal-blatt. Instabet il-ġakketta tat-tifla. Ġakketta li kienet taqbel ħafna mad-deskrizzjoni tat-tifla li wara li tellajnija għand il-ġenituri tat-tfal ikkonfermawna li hija l-ġakketta tat-tifla. Mumenti wara reġa' tfaċċa l-helikopter tal-Forzi Armati. Minħabba li l-kundizzjonijiet tal-baħar għadhom ħżiena ħafna u l-unika mezz serjel li nagħmlu t-tfittxijiet. U ħanikkonċentraw il-tfittxijiet tagħna fl-erja fejn stabet il-ġakketta. TVM News, il-Chief Assistance and Rescue Officer tal-Protezzjoni Ċivili, ikkonferma li l-familja konċernata, il-familja Pollakka ta' Erba, li tinsab fuq btala f'Malta u li qed toqgħod f'lukanda fiċ-Ċirkewwa stess. Żvela wkoll il-missier għandu 49 sena. Intant tim mediku li tkellem ma' TVM News fuq il-post żvela li t-tifla ridet iżżur Malta biex tara l-baħar.